jiġi jiġri d-dar il-mara, jiġri t-fall il-mara, xieġrala l-mara? Eh, maġbina? Xieġrala? Abdi tal-marsa tal-silwud wiefer. Xie l-marsa? Al-marta tal-silwud wiefer. Il-marta tal-silwud wiefer? Abdi tal-marta tal-silwud wiefer. Dikri dina malta maħnize? Ale, għafib nix, ha? Mux dikir fuq il-marta tal-silwud wiefer, ġbi għanda il-sina fel-elus. U maħamal il-konnaċinaj di kif niwis. Kalli l-ġibda lejja, u kalla lejja, u konna nispartijaw kultant, allora għadda.
xie t-tabel. Nistenna l-luċċe u brabja kolġej jinfiċe. Iva! Ed id-dawar li bosta, dan ed damlu apposta. Allora,
għajdek iġbi memx għal fejtu għad tiġu kull juma u s-sata, għalla u jena għalli, għalla kollox għamma t-tibżax naħsin lek l-ħama, kal-qabba, n-naħki lek l-ħaxi xħazin, lek n-nisum lek l-nabda fullek, mux għallek x-xaman għamma lek l-fiju kollox għamma lek t-tibżax, għalla għad t-tuħad t-tibsi bil-qabarin, għalla kollox għamma lek għatisma għal-punti, t-fejjet, t-fejjet, għalla kif għam fejjet, għattu għandek dawn għaxan li t-tibżax, għandek dawn għaxan li t-tibżax, għandek dawn għaxan Tuttavu għalluċ għal-wattara nid-daffin iġdijt, għal-wattara għal-wattibs, għal-wattara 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 għal بالاستاس بحال مرة مال شيخ بالبيرة وسيبا عادة تبكي وما فوق عادة فأزع شيء نسوت ما لبس بنطي أتي عند الباسكت اسمع سينيورا اسمع سينيورا ما مش عارفة تقعد تبكي أنا لا البيرة ما مش عارفة تقعد تبكي ترى يا بنتي أنا غلطي وباسطة ما تسخيش تعدي ذلك لي ما أصدق يفتنا لزوجي فكانت فيني لا مش ما تبكيش تبكي ما مش عارفة تقعد تبكي أول يوم għandi affarijiet kbar. Għamil li għandek tamet, inħalsu u jistamu xil-gerda ta' mħallas u kem ġik il-kont ma' jkurtarix l-għawel id-dar tkun tajba. Għamur ġakar il-Toni. Oċem, plet li xeħatta? Għax il-toqba mkaħla. Għal-għax għax maħdu xil il-hikja. Mus il-ġimma. Għabda li xeħat. Sanan kun naf, t-bżax. Tiġu qabbad, jimmen jena u jimmen jena pulamer, jimmen jena kaħla.
ta ايه يا اخي شيء تلو بقعده بالفلوس
إلا أخواتي ما سبتجي البرية وحنا هتكا آخر شيء على فرافة سنة أكسبيخ تلقينا نايدو لكي بخالي Ora tu con te fosse.